L-Air Malta klassifikat bħala il-ħames l-aħjar kumpanija tal-ajru reġjonali fl-Ewropa għal-2017 fi TripAdvisor Travelers' Choice Awards. Il-klassifikazzjoni maħruġa mill-akbar sita li vjaġġar tad-dinja telenka l-aħjar linji tal-ajru fid-dinja f'kategoriji diversi għas-servizz, kwalità u valur eċċellenti kif ikklassifikati mill-vjaġġaturi. Ir-rebieħa tal-premji ġew stabiliti permezz ta' sistema fejn kienu mistħarġa kemm il-kwantità u kif ukoll il-kwalità tar-reviews u tal-klassifikazzjonijiet tal-linja tal-ajru sottomessi minn vjaġġaturi madwar id-dinja fuq perjodu ta' 12-il xahar. Jet2.com kienet l-għażla tal-vjaġġatur fil-kategorija reġjonali u ta' prezz baxx, segwita minn Aegean, S7 Airlines u Monarch. TripAdvisor klassifikat l-Emirates bħala l-aħjar linja tal-ajru fid-dinja, segwita minn Singapore Airlines u Azul tal-Brażil, filwaqt li l-aħjar linji Ewropej kienu Aeroflot, Turkish Airlines u KLM. U f'dawn iż-żminijiet l-għażla tal-linji tal-ajru kienet xi ħaġa illi n-nies fitxew sew, kif eluf għażlu illi jmorru għall-btala fi żmien il-vaganzi tal-ajt, speċjalment fit-tmiem il-ġimgħa. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal li t-tim tal-ajruport qed jistenna li t-terminal jesperjenza mal-140,000 moviment tal-passiġġieri fil-ġimgħa ta' bejn it-12 u 19 ta' April.